Il-50 sena mill-indipendenza għandha tkun ċelebrazzjoni ta' poplu sovranu maqut. Sostna dan il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-Affarijiet tal-Parlament Mario De Marco u tkellem ma' dan l-istazzjon dwar is-sinifikat tal-50 sena anniversarju mill-indipendenza. Nfakru l-isem tal-partit tagħna fih innifsu nazzjonalist jfisser li aħna dejjem bħala partit emminna fin-nazzjon bħala xi ħaġa ewlenija fit-twettiq tal-politika tagħna. Aħna l-partit dejjem minna mill-bidu tal-fondazzjoni tiegħu li pajjiżna għandu jkun sovranu indipendenti bil-sfidi kollha li ġib miegħu. Ovvjament 50 sena ilu il-partit tagħna wettaq dik il-viżjoni. Sirna pajjiż sovranu indipendenti. Mingħajr dak it-twettiq qatt ma sajna nkunu pajjiż Repubblika, qatt ma sajna nkunu ħilsa minn bażijiet militari, qatt ma sajna nkunu membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea. Firri allura it-twettiq tal-indipendenza kienet iċ-ċavetta għall-iżviluppi kollha importanti, avvenimenti kollha importanti li aħna rajna wkoll jisiru taħt dawla 50 sena. Mario De Marco tkellem ukoll dwar l-iżvilupp ekonomiku fl-aħħar 50 sena kif ukoll dwar l-isfidi u l-opportunitajiet li qed niffaċċjaw illum. Fin-1964 meta sirna pajjiż indipendenti, George Bush kellu politika diġà viżjonarja għal dak iż-żminijiet. Politika li tħares lejn it-turiżmu, politika li tħares ukoll lejn il-manufattura. U dawn iż-żewġ pilastri tal-ekonomija ta' pajjiżna għadhom hemm illum. U tkabbru b'mod fenomenali. Illum il-ġurnata jekk inħarsu lejn it-turiżmu fejn waqt li dak iż-żminijiet 50 sena ilu Malta kienet forsi tilqa' xi 60,000 turist f'sena. Illum il-ġurnata Malta tilqa' fostna il-fuq minn miljun u kważi 600,000 turist f'sena. Jekk inħarsu lejn il-fabbriki li għandna, ukoll dawn huma sostanzjali. Pero u rajna wkoll dawn l-aħħar 50 sena l-ekonomija ta' pajjiżna ukoll iddiversifikat. Firri allura it-tużmu tagħna wkoll iddiversifika. Jekk naraw il-manifattura tagħna ukoll iddiversifikat minn manifattura bbażata fuq it-tessuti għandna manifattura li hija bbażata iktar fuq il-valur miżjud, fuq il-farmaceutika, fuq l-elettronika. Għandna ekonomija li llum il-ġurnata hija ħafna iktar diversifikata, ħafna b'saħħitha. Irridu noqgħdu dejjem attenti għax l-aħħar mill-aħħar aħna m'aħniex pajjiż waħdu li jgħix waħdu li jipproduċi lil nnifsu. Għandna pajjiż żgħir f'dinja globalizzata, f'settur globalizzat, f'suq globalizzat li għandna sfidi ġej minn kull pajjiż. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għamel ukoll appell dwar iċ-ċelebrazzjoni tal-50 sena mill-indipendenza. Iċ-ċelebrazzjoni allura għandha tkun ta' poplu wieħed fejn iċċelebraw flimkien, kważi mingħajr sens ta' partiġaniżmu, mingħajr sens ta' aħna u intom, u x'għamilna aħna u x'momiltux intom, ċelebrazzjoni ta' poplu wieħed, poplu sovran, poplu matur u poplu maqut. Alessia Bsajla Zammit, Net News.